Heritage Malta ġiet ingaġġata sabiex issalva tempju milli jaqa' il-baħar. Tempju li qiegħed f'Xifer l-Irdum hawnhekk fil-park ta' Xrop Laġin. Huwa proġett ambizzjuż, proġett riskjuż. Iżda Heritage Malta determinata illi twassal il-missjoni tagħha ta' protezzjoni u aċċessibilità tal-patrimonju. Riskjuż għaliex hemm ċans illi waqt illi qed niskavawh dan it-tempju jiġġarraf u jkompli jaqa' l-baħar. Nispero jekk ma neħdux dan ir-riskju, it-tempju żgur ħanitilfuh u ħajaqa' l-baħar. Allura tħallna għalih biħġarna perswas li l-esperti tagħna ħajwasslu sabiex dan it-tempju jiskavawh, jitellawh u jmexxuh iktar il fuq biex nagħmluh aċċessibbli għall-pubbliku. Nieħu l-opportunità li nirringrazzja minn qalbi lill-esperti u l-arkeologi li qed jaħdmu f'dal proġett illi qegħdin fil-fatt jiddendlu ma' pjattaforma sabiex nassiguraw il-health and safety tagħhom u perswas kif qed li dawn l-esperti ħajamlu mill-aħjar biex isalvaw dan il-patrimonju tant imprezzabbli. Proġett ta' Xrop Laġin huwa proġett li qiegħed fit-tielet sena tiegħu li matul dawn it-3 snin saru numru ta' studji biex nidentifikaw il-post fejn kienet l-istruttura preistorika ta' Xrop Laġin li diskavat iktar minn 100 sen ilu. Apparti minn hekk saru numru ta' studji li tawna informazzjoni dettaljata tal-ġeoloġija u tal-problem li qed ibati minnu dil-istruttura. Struttura li anke 100 sen ilu kienet diġà parzjalment waqgħet il-baħar pers li l-irdum ta' taħta qed jiġġarraf u llum nafu li l-istruttura hija imminenti li tiġġarraf ukoll fil-baħar ħabba difetti li hemm fil-blat u fl-irdum ta' taħta. Din it-tielet sena kienet sena importanti għalina għax ftaħna iktar dal-iskaf u identifikajna l-post eżatt tal-istruttura li ġiet skavata aktar minn 100 sen ilu. Fil-fatt nistgħu nqabbluha kważi perfettament mal-pjanta li kienet saret dak iż-żmien u bħalissa għaddejjin bil-proċess li nkomplu nlestu l-iskavi għal dal-istaġun bi preparazzjoni għal condition assessment dettaljat li ħajsir minn konservaturi ta' Heritage Malta li permezz tiegħu ħankunu nafu nidentifikaw li ma' ġebel jistgħu jinqalgħu kif għandhom jinqalgħu. Ovvjament avolja l-proġett kien li l-istruttura tinqala kollha, illum wara li skavajna u sibniha nifhmu li l-istruttura probabbli ma tistax tinqala kollha ħabba l-istat ta' konservazzjoni tagħha. Però ovvjament il-condition assessment ħajinfurmana dwar li ma' ġebel ikunu siguri li jinqalgħu mingħajr ma ssirlhom ħsara ulterjuri.